Qegħdin hawn biex ngħinuk u mhux biex niġġudikawk. Din hija tema ta' strateġija fost l-adolescenti kontra l-użu tad-droga li għandha lan li tqajjem għarfien dwar ir-realtà li teżisti tal-abbuż tas-sustanzi u twitti triq biex ħadd ma jaqta' qalbu u jfittex l-għajnuna. Iż-żgħażagħ huma fiċ-ċentru tal-kampanja għaliex ħafna drabi iduru għal vizzi biex jaħarbu minn ċertu realtajiet li jkunu qed iħabbtu wiċċhom magħhom. Il-ġenituri wkoll se jkollhom ir-rwol kruċjali għaliex dawn jaffaċċjaw sfidi kbar biex jikkomunikaw ma' uliedhom dwar l-abbuż ta' sustanzi. Għaldastant din il-kampanja se tagħti informazzjoni sewja lill-ġenituri u anki lill-edukaturi dwar kif għandhom jindunaw b'ċertu sinjali meta żgħażagħ ikunu daħlu f'ċirku vizzjuż. Il-kampanja se titmexxa b'sinerġija bejn il-bord li jagħti pariri dwar il-vizzi, il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u s-Setqa. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti tkellem dwar waħda mir-raġunijiet ewlenin għaliex iż-żgħażagħ jirrikorru għad-droga li ħafna drabi tibda mit-tfulija. It-tfal iridu żarbun tad-ditta, ġakketta tad-ditta, saċel tad-ditta u jibqgħu żejrin hekk. Allura mbagħad meta tasal ċertu età, it's cool li tieħu dak it-tip ta' xorb, it's cool li tesperimenta bit-tipjib, it's cool biex u tibda u mbagħad tista' gets out of control u tispiċċa fil-vizzju. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon saħaq fuq l-importanza li f'każijiet bħal dawn wieħed qatt ma jiġġudika. U l-għan ewlieni wara din il-kampanja huwa li tara fir-realtajiet tal-lum u teduka lil kulħadd dwar sinjali li juru li persuna tkun qed tagħmel użu mid-droga. Kampanja fuq bażi nazzjonali fejn ħa naraw u nwasslu messaġġ li l-ewwel nett maħniex qed niġġudikaw, it-tieni nett li qegħdin hemm biex ngħinu u tielet nett naħseb nirrikonoxxu li min ġie għall-għajnuna ġie għax għandu kuraġġ. Din il-kampanja se tkun iffinanzjata b'madwar 90,000 euro mill-Aġenzija Komunità Malta li hija responsabbli mill-investiment dirett barrani kollu marbut mal-programmi ta' residenza li waslu għal ċittadinanza. Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat qal li b'dan il-mod il-ġid li sar għal pajjiżna mill-programm ta' residenza b'investiment qed jintuża għal kawża ġusta. Allura qed naraw kif dak il-ġid li minn banda qed niġġeneraw minħabba dawn il-programmi qed nużawhom biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-komunitajiet tagħna billi nevitaw l-addictions. U bla dubju l-kampanja bħal din ilu ma jkollna waħda f'pajjiżna u aħna derilna li iva niffinanzjawha kompletament minn Komunità Malta biex dak il-ġid li qed niġġeneraw jasal għand kulħadd.